Id-deficit tiġifieri differenza bejn il-qlieħ u n-nefqa tal-Gvern taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi laħqet 345 miljun euro fis-sena li għaddiet. Din iċ-ċifra hija 165 miljun euro aktar mill-mira d-deficit li Lorenz Gonzi stess kien għamel fil-budget 2012. Minkejja li falla l-miri tiegħu stess, it-tnejn filgħaxija waqt laqa politika fl-imtarfa, il-Prim Ministru ftaħar li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jgħiru għalina għax skontu għandna deficit baxx. Tal-Unjoni Ewropea jgħiru għalina. U meta jisimgħu li aħna qegħdin 2.3% deficit, għajnejhom jixelu jgħidu li x'inti tagħmel f'Malta biex jirnexxielek tniżżel id-deficit ta' pajjiżek dal-mod. U ma ħadd tniżżel il-qatt u toħloq il-ġid. Pajjiżna taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi rreġistraw wkoll żieda fil-qata għal 10 xhur konsekuttivi. Intant waqt l-istess attività l-Ministru Joe Cassar li b'deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi kien fost il-Ministri li ħadu 500 euro żieda fil-ġimgħa, faħħar il-mod kif Lorenz Gonzi mexxa l-kabinett f'din il-leġislatura. F'kabinett illi inti nista' nwieqed il-kulħadd taw ġew mexxejt bl-akbar għaqal u bl-akbar onestà. Jum wara li l-Prim Ministru qal li għandu bżonn 5 snin oħra biex iwettaq il-wedi li jagħmel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u minkejja li hu bħala Ministru ma rnexxilux ineħħi il-waiting list kif kien wieħed Lorenz Gonzi qabel l-aħħar elezzjoni, Joe Cassar temm id-diskors tiegħu b'dan il-mod. Il-Partit Nazzjonalista dejjem żamm kelmtu u ħajibqa' iżomm kelmtu. Grazzi.